Ħafna Maltin u Għawċin il-ħadd filgħodu sebħu f'Kordina l-attività organizzata mill-Partit Laburista filuq il-5 snin minn meta Roberta Bela ġie elett bħala l-mexxej Laburista. Attività li fakret id-diversi kisbiet li għamel Gvern Laburista fl-aħħar 5 snin taħt it-tmexxija ta' Roberta Bela. Propju dwar dan tkellimna ma' diversi persuni li attendew għal din ir-reli fejn staqsejnihom kif jiddiskrivu l-5 snin ta' Roberta Bela. Daw il-5 snin kienu snin ta' persistenza fejn wera li il-Prim Ministru l-Gvern ġenerali kien kapaċi jieħu deċiżjonijiet fl-aħjar interess tal-pajjiż mod ġenerali. Ġitu prosperità. Kienu 5 snin illu rew tmexxija soda u rew tmexxija determinata illi akkosta kollox qelbet l-sfidi li affaċċajna bħala pajjiż u bħala dinja. Suċċess kbir. Allura ovvjament għalija dal-5 snin kienu xi ħaġa ħolma li saret realtà. Ġejt. Suċċess kbir li qatt mara l-pajjiż bħalhom. Kienet tmexxija tajba f'kundizzjonijiet u sitwazzjonijiet internazzjonali diffiċli. Ma naqassu ukoll insaqsu l-awguri għall Prim Ministru Roberta Bela. Nawguralu jkompli jkun deċiżiv, jkompli jieħu deċiżjoni fl-aħjar interess tal-poplu u li fl-aħħar mill-aħħar inkomplu nħadnu l-valuri soċjalisti. Nawguralu li jgħix iktar snin ħalli nkunu nistgħu nibbenefikaw mill-ġid li qed jagħmel. Nawgura ħafna suċċessi jew. Saħħa, għomor twil u dak li tixtieq qalbu mal-familja u jkompli kif qed imexxi. U nirringrazzjawh ta' kull ma qed jagħmel għall-poplu Malti u Għawċi, speċjalment għall-anzjani. Jalla jibqa' hemm mal-omru bis-suċċess li qed jagħmel. Nawguralu li jibqa' hemm. Nawguralu li jibqa' jkun Prim Ministru għal Malti u l-Għawċin kollha.